Azzjonijiet industrijali fl-Aġenzija Programmi tal-Unjoni Ewropea il-EUPA qed jgħeddu miljuni ta' euro f'fondi Ewropej. L-azzjonijiet fil-EUPA qegħdin isiru fuq direttiva tal-Union ħaddiema maqudin li qiegħda titlob żidiet meqjusa bħala eżorbitanti fis-salarji tal-ħaddiema f'din l-Aġenzija. Fost il-programmi li tħaddem din l-Aġenzija hemm dawk edukattivi bħal Erasmus Plus u l-Lifelong Learning. Tarif li għandu għanjus jgħid li żidiet mitluba jlaħqu l-1300 euro fis-sena. Konsegwenza ta' nuqqas taqbil dwar din it-talba hemm azzjonijiet industrijali fejn il-ħaddiema mhux qegħdin jieħdu l-applikazzjonijiet ġodda u mhux jikkomunikaw mal-applikanti u lanqas joħorġu pagamenti. Dan qed iwaqqaf proċessi importanti marbuta ma' proġetti Ewropej. L-aktar milquta huma applikazzjonijiet li daħlu f'Marzu u Aprili li għadda. Fost dawk milquta hemm għaqdiet mhux governattivi. Fl-2010 il-EUPA kienet fiċ-ċentru ta' kontroversja wara li riżultat ta' traskuraġni u nuqqas ta' tmexxija tajba il-Kummissjoni Ewropea issospendiet żewġ programmi.